Daqqa ta' pinna qudiem iċ-ċentru terapewtiku tal-Caritas f'Baħariċċa issarfet fi ftehim mal-Gvern ta' kważi 2 miljun euro li se jkompli jsaħħaħ il-ħidma fir-riabilitazzjoni ta' persuni li jkunu qed jiskontaw sentenza ta' ħabs. F'dan iċ-ċentru li jista' jilqa' sa' 14-il persuna jiġi offrut programm holistiku li jitħaddem f'ambjent komunitarju biex iħejjel il-priġunieri jerġgħu jintegraw fis-soċjetà b'mod pożittiv u ħieles mid-droga. Il-ftehim il-ġdid jestendi l-investiment sas-sena 2027 u jibni fuq snin ta' ħidma li diġà waslu għal bidliet konkreti fil-ħajja ta' bosta persuni. Għal snin saħ il-programm kien magħruf bħala Prison Inmates Program, iżda mal-iffirmar tal-ftehim il-ġdid l-isem inbidel għal Personal Prison Therapeutic Community. Dan biex kif jispjega direttur tal-Caritas Anthony Gatt jirrifletti id-dinjità sħiħa tal-persuni li jagħmluh fi spazju ta' fejqan u trasformazzjoni. Dan il-klim jirrifletti propju l-imħabba li għanna l-persuna u persuna anka li tkun f'din is-sitwazzjoni fejn tilfet il-libertà minħabba il-konsegwenza tal-azzjonijiet tagħha imma li xirqra kull dinjità biex tiġi lura rehabilitata bħala persuna sħiħa fis-soċjetà. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Bajrin Kamilleri qal li d-dipendenza fuq id-droga ma tafetwax biss lill-individu iżda ndabbat fuq il-familji u s-soċjetà u għalhekk li inizjattivi bħal dawn huma essenzjali biex jinkiser iċ-ċirku tal-vizzi u l-kriminalità. Fuq id-droga u fuq l-abbuż tagħha ma tista' tibni l-ebda rehabilitazzjoni. Era importanti li mhux biss ikonna ħabs bla droga, iżda min għandu l-viċċ ta' droga intuħ rehabilitazzjoni li hemm bżonn. Dan il-programm huwa parti minn istrateġija usa li tinkludi wkoll investiment fl-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi flimkien ma' inizjattivi edukattivi u taħriġ bħal learning hubs u workshops.